Maġistrat speċjalizzat li jinvestiga l-korruzzjoni, kummissarju tal-istandards, kodiċi tal-etika għall-ministri, inċentiv l-familji li jissetiljaw f'Għawdex. Dawn kienu biss ftit mill-proposti li tkellem dwarhom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech-Adami meta kien qed jitkellem f'dibattitu fil-programm Xarabank. Għamilna proposti dwar il-Maġistrat Speċjali jinvestiga l-korruzzjoni, għamilna l-proposta ta' dwar il-Kummissarju tal-Standards, għamilna l-proposta li kien kodiċi ta' etika, għamilna l-proposta kif nagħtu inċentiv lill-lawċin intuhom 10,000 euro biex jissetiljaw ġew Għawdex. Ma dawn il-proposta li l-Isptar ta' Għawdex jerġa' jsir tal-Għawċin. L-impenn li Għawdex isir reġjun li jkun jista' jikseb mal-250 miljun euro fondi għal Għawdex. Il-proposta ta' 10% taxxa self-employed, l-impenn mal-anzjani li jibdew jingħataw mediċini b'xejn u l-proposta ta' equal pay for equal work. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista żvela wkoll li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed joħroġ proposti dwar industriji ġodda. Beppe Fenech-Adami refera għal dak li ġie żvelat li tranzazzjoni ta' miljun euro saret f'kont ta' Pilatus Bank ta' persuna esposta politikament. U din it-tranzazzjoni ma saritx bis-sistema ta' Swift. Min qara l-istorja llum tal-Malta Independent fem, onorevoli fem, illi l-istorja ta' ħasil ta' flus, l-istorja ta' tixħib, l-istorja ta' commissions li tħallsu hija ferm akbar milli sissa huwa magħruf mal-poplu Malti. Intant matul il-programm spikka taħwid f'dak li qed jipproponi l-Partit Laburista. Dan spikka partikolarment meta l-eks Ministru Chris Fearn fl-istess nifs qal li s-servizz tas-saħħa taħt Gvern Laburista se jkun bi ħlas u wara reġa' lura minn dak li qal. Aħna lina s-saħħa tkun bi ħlas. Mingħajr ħlas. Is-saħħa f'Malta mingħajr ħlas. Chris Fearn ma kienx kapaċi jwieġeb lanqas il-mistoqsijiet tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista dwar l-Iskola Medika ta' Barts. Ħanmilek din il-mistoqsija u ġibni. Kemm ġejjin studenti ta' Barts? Meta ħajġu daw 300 Settembru li ġej ħajibdew. Kemm għandek applikazzjonijiet konfermati li ħajibdew f'Barts? Ħajdilna, Settembru, naturalment Settembru wara l-elezzjoni ta' Peppi. Mhux is-salu ta' kellhom jibdew f'Settembru, kollox wara l-elezzjoni. Daw li m'għamlu xejn f'4 snin, issa ħajamlu kollox wara l-elezzjoni ġenerali. Id-dibattitu waqt il-programm Xarabank ħareġ biċ-ċar id-differenza bejn il-proposti ċari tal-Partit Nazzjonalista u t-taħwit u l-kontradizzjonijiet li qed joffri il-Partit Laburista.